Issoktat il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tal-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna u 13 persuna oħra brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Fost ix-xhieda l-ħamis reġa' kien hemm l-eks Ministru Chris Cardona wara li wkoll xed fil-kawża l-oħra relatata ġurnata qabel. Quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana, Cardona qal li diġà xed fil-proċeduri fil-konfront tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat u kellu l-verżjoni tiegħu tiġi rapportata bil-kontra ta' dak li qal mill-Malta Today u mit-Times of Malta u qal li jittama li ma jerġax jiġri l-istess. Cardona qal li meta investituri barrani juri interess li jinvesti f'Malta, il-Ministri jagħmlu li jistgħu biex jattiraw tali investiment fil-waqt li l-Gvern jagħmel ir-riċerka tiegħu dwar il-firmatarji. Qal li din ir-riċerka ssir mill-Malta Enterprise kif ġara wkoll fil-każ tal-isptarijiet lil Vitals. Xed ukoll Mario Gallia li kien ilu jaħdem il-Malta Enterprise mill-2004 u qal li l-VGH ingħata wotja fuq art tal-Gvern u opinjoni terza minn awdituri professjonisti konfermat li l-proġett kien se jkun ta' benefiċċju għall-ekonomija. Żied jispjega li ta' spiss jintalbu pariri ta' esperti esterni dwar kwistjonijiet legali ta' verifika u finanzjarji. Xed ukoll l-Awditur Ġenerali Charles De Guara li għamel rapport diġà dwar il-każ u ġie mistoqsi mill-prosekuzzjoni jekk sabx kooperazzjoni fl-investigazzjoni tiegħu u tenna li kien hemm kooperazzjoni kważi minn kulħadd. Michael Zola ta' 40 sena jingħata tal-ħelsien mill-arrest wara li tressa il-qorti mixli l-istupra Ingliża f'lokanda fil-Qawra. Intqal kif fl-20 ta' Wissu li għadda daħal rapport fl-asta tal-Qawra mill-mara barranija li allegat li kienet għadha kemm ġiet stuprata. Propju dakinhar inħareġ mandat ta' arrest fil-konfront ta' Zola. Ir-raġel li mwieled il-Kongo iżda residenti Franza ġie arrestat mill-istess lukanda fejn seħħ l-allegat stupru. U dim il-Maġistrat tal-Asta Nadilija ingħat li l-mara kienet irritornat l-Ingilterra. Iżda l-prosekuzzjoni spjegat li minħabba li hemm inkjesta fuq il-każ diġà saru l-eżamijiet kollha fuqha. Zola wieġeb mhux ħati għal akkużi miġiba kontrih u talab għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni iżda oġġezzjonat għal dan minħabba l-fatt li l-akkużat m'għandux indirizz fiss f'pajjiżna, waqt li d-difiża qalet li l-imputat jista' jerġa' jmur joqgħod fl-istess lukanda sakemm isib fejn jista' jikri. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti laqgħet ittalba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 oħra. Inħarġet ukoll l-ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegata vittma biex l-akkużat ma jkollu l-ebda tip ta' komunikazzjoni magħha. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Francesco Mizzi, bl-avukati Darlene Grima u Maraja Borg jirrappreżentaw l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.